Din hija binja li fiha se tkun qed tilqa' madwar 14-il persuna b'mod temporanju sakemm isibu sajju. Hekk spjega ma' Net News id-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt kif l-erba' wara nofsinhar kienet organizzata konferenza tal-aħbarijiet f'residenza fin-Naxxar li operata propju minn Caritas Malta. Gatt saħaq illi fiha din il-binja se tkun qed tilqa' persuni li jkunu talbu l-għajnuna tas-servizzi ta' Caritas jew ikunu temmu b'suċċess il-programm magħhom. Iżda għal xi raġuni jew oħra ma jkollhomx saqaf fuq rashom. Ħankunu qed nagħtu l-aħħar imbottatura lill-persuna li wara b'ħafna sagrifiċċji u perjodu twil ta' riabilitazzjoni tkun ġiet fuq saqajja, però m'għandix fejn toqgħod biex ngħidu hekk jew għax hija homeless jew għax hija aħjar ma tmurx lura fl-ambjent li kienet tgħix fih qabel għax ikun ta' periklu għaliha, però da mhux long term huwa xi ħaġa temporanja. Ġifieri nibdew perjodu ta' 6 xhur, nistgħu nestendu ftit ieħor ukoll għal massimu ta' sentejn skont il-bżonn individwali. Anthony Gatt spjega li se jkunu qed jilqgħu tal-inqas 14-il persuna b'mod partikolari ommijiet bit-tfal u żgħażagħ. Ħankunu qed nagħtu priorità lil nisa u nisa bit-tfal u żgħażagħ żgħar ukoll li jkunu għadhom speċjalment li ħarġu pereżempju miċ-ċentru terapeutiku tal-Ibwar. Għax din kategorija ta' klijenti is-servizzi huma neqsin għalihom. Allura il-priority ħajjoħduha huma. Wasaq illi l-binja ingħatat lil Caritas b'xejn mingħand benefattriċi u spjega wkoll li anke il-periti li qed jaħdmu fuq dan il-proġett għamlu dan mingħajr ħlas.